jinfirdu minn xulxin u jerġgħu jiltaqgħu wara ftit snin. Min għalik li tkun taf persuna imma ftit snin u l-esperjenza jagħmlu differenza li ma bħala. L-unika 3 karattri fid-Dram Skylight jaffaċċjaw numru ta' dilemmi li kull individwu jgħaddi minnhom f'ħajtu. Simone Spiteri tgħid li Kyra, il-karattru li tinterpreta, mhijiex persuna straordinarja imma bil-mod tagħha tirrappreżenta kull wieħed waħda minnha. Karattru uman li tista' tirrelata miegħu. Kyra hija għalliema u il-problemi li qed tiffaċċja hija fil-xogħol tagħha fuq livell ta' kuljum huma affarijiet li sfortunatament f'20 sena ma nbidlux, isemmi ħafna affarijiet li għadhom piż kbir fuq ħafna nies fis-soċjetà u hija bniedma li bix-xogħol li qed tagħmel qed tipprova tagħmel bidla. Id-direttur Andrea Ġus jissorprendi ruħu bil-fatt li id-dram ilu miktub għal dawn l-aħħar 20 sena u minkejja li d-dinja nqalbet ta' taħt fuq, it-temi tad-dram huma preżenti fis-soċjetajiet tagħna. B'hekk dan id-dram jibqa' relevanti u għal qalb in-nies. Hija play li mhix tqila, hija play li tieħu gost tisma' lil dawn in-nies jitkellmu dwar ir-relazzjonijiet tagħhom, dwar kif iħarsu lejn is-soċjetà, dwar il-politika. Imma mbagħad fiha momenti ta' umoristiċi, fiha momenti li tieħu gost u titħaq. Ġieli titħaq għal momenti fejn huma jkunu qed jiddispraw jew ikunu qed jaraw l-affarijiet vera differenti, imma dik is-sabiħa tat-teatru.